Wara ġima mit traġedja tal-ajruplan li waqqaf pajizna l-investigazzjoniet waslu fi stadju li jistabilixu uffiċjalment l-identità tal-ħamezz vitmi. Dawn l investigazzjonijiet huma ma mitluba mill investigaturi għalix ma jesux l-lista ta' persuni abbort l-ajruplan li tinħareċ ma tluq tal-ajruplan mill-ajruport bħala uffiċjali sakjem l-identità ma tkun stabilita minajr lebda dubju. It-test d DNA qed isir billi dak misjub fost il-fdalijiet wara l-inċident mal-kampjuni ta' dem tal-qraba tagħhom. It-testijiet fuq il-qraba saru fl-istess ġurnata li dawn waslu Malta akkumpanjati minn uffiċjali tal-Gvern Franċiż. Jirriżulta li l-investigaturi għandhom ukoll għad-dispożizzjoni tagħhom fdalijiet tal-ajruplan li f-kontajner għall-referenza. Imkejjen ta' esperjenza viċin il-Forzi Armati ta' Malta stqarru ma' news li fil-waqt l-ajruplan kini ma l Malta madwar ħames xhur ir-ronda li telaq biex jagħmel ilha ssir snin. F'dan l stadju tal-investigazzjoni għadhom konsistenti l-indikazzjonijiet li juru li din it-traġedja kienet każ aċċidentali fejn marret xi ħaġa ħażina fl-ajruplan.